Skont l-aħħar statistika pubblikata mill-Eurostat tat-tieni nofs tal-2024, il-Maltin u l-Awċin għandhom l-inqas piż bil-kontijiet tad-dawl mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, skont il-kejl tal-Purchasing Power Standards jew PPS fil-qasir. L-użu ta' dan il-kejl jagħti stampa aktar preċiża tal-piż finanzjarju li għandhom il-prezzijiet fuq il-familji għax iqis id-differenzi fl-ispejjeż tal-għajxin f'kull pajjiż. Skont l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-prezz li familja Maltija tħallas għal kull 100 kW fis-sija ta' elettriku u l-orħos skont dan il-kejl. B'14.33 il-pis għall-familji f'pajjiżna u ferm inqas mill-medja Ewropea. Dan jikkontrasta sew mal-ogħla prezzijiet irreġistrati f'pajjiżi bħal Repubblika Ċeka, Ċipru u l-Ġermanja. Wara pajjiżna t-tieni l-orħos kontijiet instabu fil-Lussemburgu u l-Ungerija. Dan ir-riżultat u l-frott tal-politika ekonomika li hija adottata mill-Gvern Malti li sussidja l-kontijiet tal-enerġija biex taffi l-piżijiet minn fuq il-familji u n-negozji mindu feġġet il-kriżi internazzjonali fil-prezzijiet tal-enerġija kawżata l-gwerra fl-Ukrajna. Permezz ta' dan is-sussidju l-Gvern assorba żiediet kollha li kien hemm fis-suq internazzjonali u bekk ma ġewx trasmessi direttament fuq il-konsumaturi. Fil-fatt waqt li l-prezzijiet tal-elettriku splodew kullimkien, pajjiżna kien l-uniku wieħed li ma żied ċenteżmu wieħed ta' pis kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji u l-industriji lokali. Ċifri mill-Eurostat jikkonfermaw dan ukoll meta jitqabbel mal-prezzijiet fl-2020. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli saħqet li dan jirrifletti konferma ċara li l-politika tal-Gvern qed taħdem għal ġid tan-nies. Qalet li l-poplu dejjem jiġi l-ewwel u l-investiment kontinwu fis-settur tal-enerġija fl-effiċjenza u f'sistemi stabbli qed iwassal għal riżultati konkreti. Żidet tgħid li l-familji Maltin u Awċin jistħoqilhom stabbiltà u affordabilità u l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela se jibqa' jaħdem bla waqfien biex jiggarantilhom dan.